Il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista huwa mfassal fuq il-ħtiġijiet tal-poplu Malti u Awċi kollu. Hekk sostna il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Justin Xkembri meta kien qed jipparteċipa f'dibattitu ma' rappreżentanti tal-partiti politiċi organizzat mill-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Justin Xkembri sostna li l-Partit Nazzjonalista qed jippreżenta ruħu bħala gvern alternattiv permezz ta' programm elettorali kredibbli f'kull settur, l-ekonomija, l-infrastruttura u anke l-edukazzjoni fost l-oħrajn, b'viżjoni fit-tul għal Malta u Għawdex. Fost l-oħrajn Justin Xkembri tkellem dwar kif il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jindirizza l-isfida tal-għolli tal-ħajja permezz ta' stipendji ogħla u grants oħrajn, it-tneħħija tat-taxxa tas-suċċessjoni, self għad-depożitu tal-proprjetà li jitla sa 45,000 euro u r-roħs bi 30% fil-kontijiet tad-dawl. Aparti minn hekk tkellem dwar kif il-Partit Nazzjonalista qed jippjana li sal-2030 l-użu ta' enerġija ġenerata minn sorsi rinnovabbli tilħaq 30%. Intant id-dibattitu bejn il-mexxejja taż-żewġ partiti ma setax isir kif pjanat mill-KNZ minħabba li Roberta Bela għażel li ma jipparteċipax.